سيبنك هاي فينا ملي محبة فينا ميلادا امتا مارين تولي امين تشفي فرحانا عاشين طاقتنا لكل وفديتنا بجسمك هاي فينا ملي محبة فينا ميلادا امتا مارين امين تشفي L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkunu ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Klejtin Kakija. Jaħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjusi fl-imħabba infinita ta' Alla lejna li għalina miet u irxoxta biex aħna jkollna l-ħajja fih. Jew għalhekk nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li aħna jinxandru il-qawwa biex kif irġivejna ir-ran tal-glorja li tajt lilu, issaħilna niksbu id-doni tiegħek kif rajna fih. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-kottra kbira ta' dawk li jemmnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira l-Apostli kienu jagħtu xhieda tal-qawmien tal-mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn għax kull min kellu oqsma jew dar kien ibbiħhom u l-flus li daħal minnhom kien imur iqiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Hekk għamel il-Levita Ġuseppi minn Ċipru li l-Apostli kienu jsejħulu Barnaba, jiġifieri bin il-faraġ. Dan kellu għalqa bieħa u l-flus li daħal minna mar iqiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Il-mulej isaltan, il-kobor libes. Il-mulej isaltan, il-kobor libes. Il-mulej isaltan, il-kobor libes. Libes il-mulej u tħazzem bil-qawwa. Il-mulej isaltan, il-kobor libes. Iżom sħiħa id-dinja qatt ma titħarrek. Imwaqqa fit-tron tiegħu fis-sot minn dejjem ta' dejjem int. Il-mulej isaltan il-kobor libes. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom, qdusija lil darek tixraq mulej, sakemm itul iż-żmien. Il-mulej isaltan il-kobor libes. Alleluja, alleluja.
jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: La tistaġibx jekk jiena qedtlek li jeħtieġilkom titwieldu mill-ġdid. Ir-rieħ fejn irid jonfoħ. Tisma' ħossu, imma ma tafx mnejn hu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwielet mill-Ispirtu. Kif qatt jista' jkun dan? Reġa' qallu Nikodemu. U Ġesu qallu: Inti mgħallem f'Iżrael u dan ma tafux? Tassew ngħidlek li aħna qegħdin nitħattu fuq dak li nafu u qegħdin nagħtu xhieda ta' dak li rajna, imma x-xhieda tagħna ma tilqgħujiex. Jekk intom ma temnux meta nitkellem magħkom fuq il-ħwejjeġ tal-art, kif sejrin temnu meta nkellimkom fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Ħadd ma tela s-sema ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema, u kif museref għas-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Forsi tajjeb nistaqsu, imma għaliex meta qegħdin niċċelebraw iż-żmien il-għid, iż-żmien il-qawmien, il-Knisja fil-liturġija kif qegħdin nagħmlu matul din il-ġimgħa qed naqraw is-siltiet mid-diskors ta' Ġesu ma' Nikodemu. F'dan id-diskors Ġesu, kif tispiċċa anke propju il-Vanġelu tal-lum, diġà jħabbar kif hu kellu jmut, kif is-serb, kif moseref għas-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. U dan hu l-qofol għaliex dan id-diskors għandu sens fi żmien il-għid, mhux biss qabel il-passjoni ta' Ġesu. Għax dan kollu inkiteb u dan id-diskors Ġwanni fil-Evanġelju tiegħu ipoġġih dan id-dialogu bejn Nikodemu u Ġesu, ipoġġih propju biex jurina li it-twemmin fi Kristu lilna jatina ħajja ġdida. Smajnieh hawnhekk Ġesu lil Nikodemu qed jgħidlu kważi qiegħed jiftaħlu ftit moħħu jiċanfru ftit. Ma ninsewx li Nikodemu kien wieħed mill-Fariżej. U Ġwanni jgħidilna li kien imur għand Ġesu bil-lejl. Mhux tant bil-lejl fil-moħħbi, imma bil-lejl għax ma Ġesu kien imur jiftaħ qalbu fl-iljieli li ju kien jgħaddi fid-dalmiet tal-ħajja tiegħu, fil-momenti tad-dubji, fil-momenti ta' qtieħ il-qalb. U propju hawnhekk dan id-dialogu bejn Nikodemu u Ġesu juri kif Ġesu bil-mod il-mod qiegħed idawwal il-ħajja ta' Nikodemu. U dak li jagħmel ma' Nikodemu Ġesu qiegħed jagħmlu miegħi u miegħek. U għalhekk jiena naħseb tot din il-frażi għalina l-koll li Ġesu jgħidlu lil Nikodemu: jekk intom ma temnux meta nitkellem magħkom fuq il-ħwejjeġ tal-art, kif sejrin temnu meta nkellimkom fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Ejjew nitolbu hekk il-mulej biex aħna li jirċivejna l-Ispirtu tiegħu fil-magħmudija, għaliex aħna nagħmlu parti minn dawk li jitwieldu mill-Ispirtu. Dan l-Ispirtu Santu ma naħonquhx ġo fina, imma inħalluh jirrivelalna, idawwalna
biex jirbaħ u jkeċċi id-dlamijiet tal-biżat, tad-dubji, tad-dnub tagħna. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja llum. Ejjew insibu ftit momenti ta' kuljum fil-ġurnata li nagħmlu bħal Nikodemu, li noqogħdu fi skiet, nitolbu l-Ispirtu Santu jiġi fuqna u f'dik iskiet, f'dik il-ġabra aħna niddialogaw, nitkellmu mal-Mulej Ġesu. Dan huwa it-talb. It-talb mhuwiex kemm ngħid il-ħafna paroli, it-talb huwa kemm jien nidħol fi dialogu sinċier mal-Mulej Ġesu, kif kien jagħmel ta' spiss Nikodemu. U bekk bil-mod il-Mulej idawwal id-dlamijiet tagħna. Il-Mulej Ġesu li bata u miet biex jidħol fil-glorja tal-Missier u li lna jatina il-ħajja ta' dejjem. Ejjew aħna wkoll b'fiduċja inresqulu it-talbiet tagħna u taħutna. Nitolbuk, Mulej, biex l-insara jgħixu tassew bejnietom fi spirtu ta' għaqda solidarjetà kif kienu jgħixu l-ewwel komunitajiet insara. Nitolbu biex in-nazzjonijiet onja jgħinu lill-ġnus foqra bit-qassim validu tal-ġid tal-art. Nitolbu biex aħna l-koll inkunu kapaċi naqsmu dak li għandna ma' xulxin u fuq kollox imqawwija mill-Ispirtu insiru tassew għaddejja tal-aħwa. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk, Mulej, biex tkompli tbierek il-familji tagħna bil-preżenza ħajja tiegħek. Idħol f'kull familja, keċċijien id-dlamijiet li magħhom tħabbat wiċċhom kull familja. Kun inti id-dawl tal-għażliet tagħhom. Nitolbuk, Mulej, għal morda kollha tagħna, partikolarment dawk il-persuni li huma maħkuma f'din il-pandemija, kun magħhom maqrabathom u ma dawk kollha li qegħdin iduru bihom u qed jagħmlu dan kollu b'imħabba u b'servizz. Ixħed fuqhom, Mulej, il-barkiet tiegħek. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Inroddulek ħajr, Mulej, għad-don tal-Ispirtu tiegħek li inti tajtna ħajkunu li jmexxina dejjem lejk biex nagħmlu dak kollu li int titlob minna għax int trid il-ġid tagħna, il-ħajja tagħna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Fermana
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Atina mulej li dawn il-misteri tal-għid iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bih uliet id-dawl jitwieldu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu omna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħaj il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għalli ċoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu
u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Aħna mwilda mill-Ispirtu ta' Alla, u għalhekk lil Alla nistgħu nduru lejh u nsejħulu b'missierna. U għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tal-Ispirtu Sant. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għattu l-paċi lil xulxejn fid-djarkom. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jsoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Kristu għamil mewt, Kristu jsaltan ħaj, Alleluja. Kristu għamil mewt, Kristu jsaltan ħaj, Alleluja. Il-Kristu tal-ħejja jissid wis-sultan, bebi fuq il-mew, qawwietu setan, nannu għalenija, glorja u forjija. Kristu għammil mew, Kristu jsaltan ħaj, Alleluja. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija, ejja fija nitolbok spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena dejjem nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu.
Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u iħejjuna għall-għena ta' dejjem. Bi Kristu Siedna. Jidu flimkien 3 Avamarijiet u impoġġu hekk f'taħt il-mant ta' Omna Marija il-moribondi kollha ta' dan għal-jum. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Inkomplu ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Maria jifraħu tenna, Alleluja, għax dak li inti staqlek tkun ommu, Alleluja.